Il-benesseri ta' pajjiżna għandu jingħata priorità u għandna naħdmu biex il-policies tal-gvern jiġu mfassla b'tali mod li jkunu favur operat nadif u jkunu carbon neutral. Sostna dan il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Chris Vassallo Cesario waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-kwartieri ġenerali tal-Bank HSBC kif din il-binja ġiet konvertita kompletament f'waħda li ma tarmix aktar emissjonijiet minn kemm tiġġenera u li effiċjenti fl-użu ta' enerġija. Il-proġett sar bejn il-Fondazzjoni HSBC Malta u l-Kamra tal-Kummerċ b'Vassallo Cesario jisħaq li l-benesseri ambjentali m'għandux ikun sempliċement retorika imma impenn kemm il-privat u anke pubbliku illi jitwettaq b'konvinzjoni. Matul il-preżentazzjoni tar-riċerka semma suġġeriment illi jkun hemm direttorju ta' dawk il-binijiet li għandhom Energy Performance Certificate tambilan li tiġi mwittejja triq għal soċjetà inklusiva u aktar reżiljenti li tiggarantixxi trasparenza u kontabbilta f'dak kollu li jsir bil-framework propost kun deskritt bħala tarka ta' tama għal ġejjieni.